Xinu il-beading? Il-beading u art jew crafts fej wieħed jista' juża il-beads li jew tħitom bil-labra tal-ħjata u il-ħajt tal-beading, tista' tuża wire u ċertu għodda u wieħed jista' jikkrea ħafna affarijiet differenti bħal ġojjelli, wall hangings u anka 3D object. Id-direttorat joffri żewġ korsijiet. Wieħed MQF Level 1 fej wieħed jista' jitgħallem il-ħiliet bażiċi li juża il-labar il-ħajt, jitgħallem il-beads li nużaw is-sizes tagħhom u l-affarijiet differenti li nużaw għal l-affarijiet li nkunu rridu nużaw. Flowping class wieħed jista' ikompli avvanza il-ħiliet tiegħu fuq li jkun u diġà bena mill-kors ta' qablu u jkunu jistgħu jagħmlu proġetti iżjed avanzati. Hawnhekk hawn xi xogħol tal-istudenti fejn wieħed jista' jara l-affarijiet li huma jkunu qegħdin jagħmlu madwar il-korsijiet li aħna nofru fid-direttorat.